Il-Qorti laqgħet rikors tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin biex jiġu mħarsa S-Sorsi li kellha l-blogger Daphne Caruana Galizia li nqatlet ġimagħtejn ilu fil-bidnija. Fi stqarrija l-IGM laqa b'sodisfazzjoni d-deċiżjoni tal-maġistrat inkwirenti biex fil-proċess tal-investigazzjoni dwar il-qtil Caruana Galizia ikunu mħarsa S-Sorsi kollha li kellha l-blogger kemm għall-istejjer li kienet ippubblikat kif ukoll għal stejjer oħra li setet kienet qed taħdem fuqhom qabel ma nqatlet. It-talba tal-IGM kienet saret bl-appoġġ tal-edituri kollha tal-midja lokali. Intant il-familja ta' Daphne Caruana Galizia qalet li l-funeral mhux se jixxandar b'mod dirett. Fuq is-sit soċjali Facebook, Corinne Vella, oħt Caruana Galizia, qalet li l-familja ma awtorizzatx il-preżenza ta' ebda midja la fil-Knisja u lanqas waqt id-difna ta' Caruana Galizia li se ssir b'mod privat. Is-Sinjura Vella qalet li l-preżenza tal-midja waqt il-funeral jew waqt id-difna mhijiex mixtieqa u lanqas awtorizzata. Qalet li kull informazzjoni li qed tiċċirkola hija skorretta, mhix uffiċjali u qed toffendi lill-familja ta' Caruana Galizia. Il-funeral ta' Daphne Caruana Galizia se jsir nhar il-ġimgħa li ġej fil-Knisja Arċipretali tal-Mosta fis-satejn ta' wara nofsinhar. Il-quddiesa se titmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fi żvilupp ieħor, it-19 il-libelli DB Group kienu għamlu lil Daphne Caruana Galizia f'Marzu li għadda se jkomplu jinstemgħu f'Diċembru. Libelli li kienu nfetħu wara sensiela ta' artikli minn Caruana Galizia wara li l-Partit Nazzjonalista kien kritika l-konċessjoni tal-art fejn hemm l-ITS lil DB Group fejn irriżulta wkoll li l-Partit Nazzjonalista kien jitlob lill-istess grupp biex iħallas il-pagi tal-ogħla uffiċjali tal-partit.